Id-distrett tal-Birgu għandu mira li fi żmien 2 jew 3 snin ikun fost il-protagonisti tar-regatta. Fl-aħħar snin, il-ġirbin sabuha diffiċli biex ikunu kompetittivi, iżda jidher li beda jinħoloq tim li jista' jagħti sodisfazzjon fil-futur. Iżda sfortunatament għalihom għal din l-edizzjoni weġġew diversi qaddifa fl-aħħar 3 ġimgħat bil-konsegwenza li kellu jsir tibdil sforzat kif stqar ma' Net Sports il-President tal-klabb Daniel Orsini. Ġitna sitwazzjoni fejn bħalma jafu l-klabs kollha kellna ħafna injuries, 2 kisru jdejhom u wieħed ġibed masil minn daru u injuries żgħar oħra. Allura kelli ċertu dajjes nibdilhom il-kru tagħhom peress li 2 minnhom il-protagonisti li kienu ħajsuqu f'ċertu tiġrijiet kellhom anke 3 dajjes f'idejhom. Allura ma kienx sitwazzjoni daqshekk pjaċevoli li fl-aħħar 3 ġimgħat tar-regatta ikollok tibdel il-krujiet tad-dajjes bit-training li jkunu għamlu dal-aħħar xhur. Xorta f'ċertu palijiet nemmen li qegħdin hemmhekk biex niċċalinġjaw. Orsini lu President tal-klabb għal sena u qed jagħmel dak kollu li hemm bżonn biex il-Birgu tirritorna fost l-aqwa distretti. Minkejja d-diffikultajiet li għandhom, jemmen li f'dan l-istadju il-mira tal-klabb għal-futur qrib għandha tkun li jirpu l-paljijiet qabel jaħsbu biex jippruvaw jirpu x-Shield. Id-distrett tal-Birgu rebaħ ir-regatta ta' jum il-Vitorja darba fl-1984.